Dan il-programm qed jittella bil-għajnuna ta' Avon Cosmetics, Domestika u Nexos. Int min int huwa produzzjoni mtella mill-istudenti tal-Higher National Diploma fil-Media fl-Istitut tal-Arti u d-Disin fi ħdan l-Emcast. Inselmilkom eżis telespettaturi għaddit ġimgħa oħra u bekk nerġa' nilqakom għal programm ieħor int min int. Bħalma sadrajtu tajjeb il-programm tagħna dejjem ikollu 3 personalitajiet flimkien ma' sfida. Qed ngħidilkom min issa żgur din il-ġimgħa se tuħdu gost mal-personalitajiet tagħna. Ħammorru mill-ewwel ġewwa l-Barakka ta' fuq biex bekk hemmhekk niltaqgħu mal-personalitajiet kif ukoll insiru nafu xi sfida ser intuhom din il-ġimgħa. Tlet personalitajiet famużi jinsabu l-Barakka ta' fuq biex jikkompetu bejnietom f'xilob differenti. 3 atturi. Ivan, Bright water. Simon il-mara tiegħu u Mario. Użaw l-istro provduta biex jittellaw iċ-ċereali minn ġol iskutella l-ġol platt. Għandkom minuta ċans. That first beat is right on time. Three, 2, 1, stop! Bright water. 1, 2, 3. 34, 35, 36, 37, 38. 38. Mela, għodlet jgħaj. 43, 44, 45, 46, 47. 45, 46, 47, 48, 49, 50, eżatt. Mario. Issa mhux aħjar nkomplu u nagħmlu l-logħba li jmiss. L-logħba li jmiss. Mela issa inti qed fuq qudiemek inti iktar li għandek punti, eh? baħtot għomlu kollha kollha jien. Ħanħalluhom f'deħħa jkollhom. U aħna morru għall-logħba li jmiss. għalla balim. Jien għabel bawni pasejja. Ferraw l-ilma l-ġottazzi u jitilqu jiġru bihom biex titfawhom fil-barmil. Jirbaħ dak li jkollu l-iktar ammont ta' ilma fil-barmil. Għandkom minuta ċans. 3, 2, 1, go! Stop! Isna l-istess jina u intem. Għatijak l-inqas, tix n-neħu
Għamluhom tiegħek barra. Ħanġajt lift. Ejwa, sejtem differenza bejn ta' Mario u Tivan. Tikka żgħir hemm differenza. Namlu jiena naċċetta dro. Aċċettaw dro. Għamilni għadro. Mela ngħaddu għall-logħba li jmiss. Make sure issa din nixorbuh. Mela, issa Hekk. Isma' għamlu. Morru naħseb għall-logħba li jmiss. Itilgħu inżlu t-taraġ bil-ktieb fuq raskom. Min iwaqqa l-ktieb jerġa' jibda mill-ewwel tarġa. Ir-rebbieħ ikun min jirnexxielu jaġġel l-iktar u jwaqqa l-ktieb l-inqas drabi. Għandkom minuta ċans. 3, 2, 1. Stop! Għanna bżon training, Għanna bżon. Għax. Għajna. Ejja. Min rebaħ minnkom? Żewġ kompetituri bl-ogħla punti għall-finali. Iġru sal-lift, inżlu isfel u fitxu oġġett li jinsab moħbi x'imkien fl-akwati. Min isib l-oġġett ikun ir-rebbieħ finali. ċokolatini. Ċokolatini. Ħafna waħda. Nina bħal waħda. U l-kruvol, Għalli għal-inqas nieħdu għaxen enerġija, u għallura ċokolatini. Insomma, aħna għakonna nispeċaw il-ċokolatini, għallu fejtkom. Nieħdu waħda kollha kemm waħda. Għalikom. Għalikom. Intu u maħna għalikom ukoll. Eżatt. ċokkolatini għandi għadu ma wasalx, issa forsi fl-aħħar tal-programm nsib xi waħda x'imkien ma msomma. Ħanilqa' il-protagonisti tiegħi għandna lil Ivan u anke lil Simon, grazzi ħafna tal-li ġobkom tilqgħu l-istedina tagħna. Grazzi lilek. L-ewwel nett ranikom titħabtu daqsxejn mhux ħażin hemm għall-lop li tawkom it-tim tal-produzzjoni. Ħafna tħabba. Tawna lope. Kif kienet l-esperjenza tagħkom? Sabiħ ħafna. Ma konniex nafu fil-fatt li ħajkonna dan il-lob. Ma konniex nafu li ħankunu ma' Mario, għal-kem għalunna Mario ma konniex nafu għal-min qed jirreferu. U kien temp li għal-bidu bdejna naħsbu li ġeja x-xita. Ġeja x-xita, ma bat U nkollu nħares lejn isħab, nara kix ħatibda nizla x-xita, pero ma nafx kif. Wara l-ofsinar, għax aħna il-filmat il-filmat kien wara l-ofsinar, ħarġet ix-xemx, eżatt kif spiċċajna, is-saħħa u bdiet ix-xita. Vera li konna xort. Għadna għos ħafna kena lob sabiħ ġviri. U varjat, kien Għal-kem ħanejdlek, ma kienx fer. Ma kienx fer għalija. Mela ra tajb li tajt, Simon, x'kien hemm affarijiet li dejquk tajjeb il ma kienu ugwali. Fej jidħol l-ilma,
Jina kont fin-nofs, allura l-iktar waħda, l-ewwel waħda Bat speċjalment. konċentrali, xorta. L-iktar ġifieri waħda xorta li ġejta kelli jien. l-bod biex immur nitfall il-ma. Bdejt biżvantaġġ, vera, Bdejt għandek raġun, biżvantaġġ. vera. U l-ktieb, xaħat waqqaħuli. fin-nofs, inti li toqgħod il kollu fin-nofs. Imma li li tefawni, u jek tefawni fin-nofs. Il-ktib. Fil-fatt eżatt, Il-ktieb rajna għandha rajna raġun. fil-film għadderet biċċar, U Mario. Mario għanna bżon nixbduru nara Ma anka l-udjenza li kellna hemmhekk, ġifieri għax hemmhekk il-baraka ta' fuq. U pratikament l-udjenza ġifieri t-turisti. Ovvjament, mhix xi ħaġa ta' kuljum li tara xi ħadd Jaraw jilgħu. biktib fuq rasek nieżel, isek sol u nieżel hekk ġifieri. Dritt. Imma naħseb li kienet wara nofsinhar differenti għalina. Ħadna pjaċir. Ħadna gost ħafna, kien organizzat ħafna. Ħafna, iva. U logħob illi mhuwiex komuni għanejdu hekk ġifieri li tinżel biktib fuq rasek jew anke tal-istro. Tal-istro tajba Dik kienet, tal-istro li tajba għamilna. Kien hemm però xi logħba partikolari li tatkom kedda aktar minn oħrajn. Li tatni kedda l-aħħar waħda. L-aħħar waħda. L-aħħar waħda Imma ma spiċċajt kienet. bit-tajjeb. Ejja, speċajt bit-ċokolata. Xhur biss. Għalmenu rabaħu. Ħanejdlek, ma damitx 5 minuti ħajja ċokolata. Kolla tħanni. Kienet ir-raġuni però li rajta diffiċli, ma stajtux issibu fejn setat kienet qiegħda, pereżempju. Aħna biex inkun onest, ħsibna forsi li tkun ovvja. Imma tant kienet diffiċli u tant huwa kbir hemm isfel, għax dak hemmhekk jiġi viċin il-Valle ta' Water. Żgur, żgur. Tant kienet diffiċli biex insibuh, illi naħseb għamilna naħseb kwarta 20 minuta minn jom nduru, jiena u Mario jaqbeż fi minnhom anke rfajtu, kellna ħafna. Imma bagħad fl-aħħar u qal li fittex hemmhekk, ma fittix hemmhekk. U kien hemm din l-iskola u sebta warajja, ġifieri imma wara ħafna. Simona, lik li ma kienet l-iktar logħba diffiċli. Rajnik tbati daqsxejn fil-logħba tal-ktieb fuq rasek. Tal-dikiwa. Xi mitanċi waħda li nżomm l-affarijiet, eżatt. Ħafna drabi ma lajja għaw li għanzi. Imma dik id-daqqa mbagħad hija dik imbagħad anfel. Ne, żgur hemmhekk indunajna anke bil-filmat li Biżejjed qed kont naraw. mixja bil-mod, ġifieri qas kellu għalfejn jagħmelek fil-verità. Għaxorta kont warajkom. Aħna konna mixja diġà biżnija bil-mod. xi waħda Ġifieri sħiħa, ma kellkomx għalfejn. Tajb li ngħidu li Mario ma jafx jitlef, ġifieri totalment, għax f'kull logħba m'hemm xi ħaġa. Mario għax f'kull logħba. Jew kellha tiġu draw. Le, ma ħadna gost. Anka u fil-kumpanija tiegħu ġifieri u hekk għadna mal-ewwel kemm klikjajna malajr. ħafna Meta aħna ma konniex għadna nafu. Ma nafux sew. Mwiċċu iwa ma qatt ma konna. Għadna maħdimna dirett imma veru klikjajna u hekk ħassejna isu programm. Isnajna nafu l-xurxin żmien. Issa intom li intom ovvjament il-mara u raġel ta' xulxin sewwa, kien hemm daqsxejn hekk kompetizzjoni bejnietkom titlu xorta li jew Le, kompetizzjoni iva. M'hemm żwieġ dawn l-affarijiet. Simon konna taħħaw le miskin ħanċedilu. Mela kelli impressjoni ħażin. Kellek ħafna impressjoni ħażin. Ma tantx waħda nċedi malajr. Imma le, jekk nitlu għall-kompetizzjoni aħna mbagħad niġu individwali, mhux hekk ġifieri ma f'sens ta' x'ismu. U fil-fema tagħkom min mar l-aħjar f'din il-kompetizzjoni? Ivan malajr. Simon naħseb biex inkun hekk ta' Il-verità, min mar l-aħjar taħsbu? Erbaħt, imma ifimni Mario konna pareċ, ġifieri jiena u Mario konna, mbagħad l-aħħar logħba tipo determinat min Ma tinsix ħaġa oħra, ikollok żewġ irġiel ma' mara. Le, mhijiex daqshekk indaq. Insomma, jiena naf kif ma fejn iridu l-igwaljanza. Allura jekk inti tkun ugwali żewġ nisa u żewġ irġiel. Mhux mara u żewġ irġiel. Mela, ara aħna ħanibqgħu nagħmlu daqsxejn ta' niddiskutu bejnietna sewwa. Simon u Ivan, grazzi ħafna, għandkom ukoll rigal bħala ringrazzjament tal ġobkom tiġu fil-programm magħna. Grazzi ħafna. Minn hawnhekk ħanaddu għal waqfa qasira bqgħu magħna li xatfadal ħafna fil-programm tal-lum. Jekk ma tgħixux il-belt, ftit huma dawk li jistgħu jgawdu il-panorama sabiħa tax-xemx tiela filgħodu kmieni. Propju fil-feature li jmiss sar naraw il-belt fil-sigħat bikrin ta' filgħodu meta forsi intom tkunu għadkom riqdin.
Kemm hawn minnkom iħobbu l-moda? Bla dubju ta' xejn, ħafna minnkom tħobbu tixtru l-bisi u anke aċċessorji ta' ditti jew nkella stilisti partikolari. Nafx qed tgħiduli, sbieħ imma mhumiex għall-buti. Ibqgħu hemmhekk għax eżattament wara din il-pawża ta' riklami għandi soluzzjoni għalikom. Melissa se noħodkom ġaħanut li ma tantx huwa popolari hawn Malta minħabba li m'għandniex ħafna. Ġieli smajtu biċ-charity shops? Fl-Ingilterra u fl-Irlanda jeżistu madwar 9,000 charity shop. Ix-xogħol tagħhom huwa li jbieħu ħwejjeġ li huma ta' ditti popolari kif ukoll dawk li huma daqsxejn anqas popolari. Biċċiet mill-ħwejjeġ ikunu ma nbijawx fl-istaġuni ta' qabel biex bekk jagħtuhom donazzjoni lil charity shops u jaqalgħu il-flus għal karità minnhom. Ħammurru ħanaraw dan il-feature flimkien. Meta avviċinawni biex nħossem għal din ix-show tal-awareness jiena ifimni, meta jkun hemm daw it-tip ta' affarijiet naħi naqbel magħhom. Allura hekk kont open għalija u ġejt. Ifimni bħalissa nirif l-SHR u l-makeup li jagħmlulek dik il-ħaġa fil-ħodu diġà tajjeb, diġà plus. Naħseb il-photoshoot tkun tajba, photoshoot dejjem tkun tajba, dimment li tkun relax u taf ma minnha taħdem, tkun tajba. I've got songs tangled up in my hair. I see piano keys everywhere. My heart is a beating drum, repeating my favorite song. I hear Beethoven #9 all the time, and it's kinda like Do Re Mi, about as easy as ABC. Beautiful like a symphony. I'm talking about you and me. Matul dal-photoshoot kienet esperienza sabiħa, timna ma' diversi nies, bdejna minn make-up, għadinna il-ħwejjeġ, bdejna għandu ritratti, għadna sensija ta' ritratti differenti, bdejna għaddaw u hekk, ma tkomplejna x-xogħol wara, neditijawhom, nipproċessawhom, kienet esperienza sabiħa u ħadd gost li qed ngħid kif nista'. I can't sleep now, I know you're around. I lie listening, singing every sound. I love it when I hear your voice. Oh baby, I don't think we really got a choice. Mozart is in the air and I'm right here, and it's kinda like Do Re Mi, about as easy as ABC. Beautiful like a symphony, yeah. I'm talking about you. Jina seb dar ritratti li jista' jasal messaġġ li għaw da church shops li għandhom affarijiet sbieħ. Fil-fatt, fil-ritratti jibdu li l-affarijiet li b'sal-modella huma affarijiet sbieħ, allura tista' tħajjel nies biex jixxu minn daħħan. Bħala charity shops ikun hemm varjetà kbira ħafna ta' affarijiet.
Dan huwa li qegħdin fih bħalissa huwa bookshop. Ġifieri hawnhekk ħassib kodba u ħassib kodba ta' ċertu preġu, ġifieri jiġu ħafna nies ifittxu dak il-ktieb li forsi huwa ta' valur u jsibu kodba li huma kodba speċjali. Fil-ħwienet l-oħrajn minn kollox ħassib, jiġifieri ħwejjeġ ta' kwalità tajba ħafna, nipprovaw nżommu standards tajjeb ħafna fil-ħwienet. Ikun hemm toys, affarijiet ta' edukazzjoni, affarijiet ta' djar, minn kollox tista' ssib. Ikollna ħafna donazzjonijiet aħna minn individwi u jkollna donazzjonijiet ukoll minn kumpaniji, forsi jkunu jridu jbidlu l-istokk, jkun fadlhom affarijiet li għadhom tajbin u jtuhom lilna, ukoll forsi ġiri sfortunatament tkun hemm xi ħwienet li jgħalqu u jtuna xi fittings, allura permezz ta' hekk aħna nkunu nistgħu nagħmlu l-ħanut jidher b'mod attrajenti u professjonali. L-an ta' Pause for a Cause huwa biex inkunu nistgħu niġġeneraw fundraising kontinwu. Dan ikun possibbli bil-għajnuna ta' ħafna volontira. Fil-fatt il-ħanut huwa mmexxi dejjem mill-volontira li jgħinu biex kemm natfu l-affarijiet, jippreżentawhom, ikunu qegħdin preżenti fil-ħanut waqt li jkun miftuħ. U l-an tiegħu huwa wkoll biex ninkoraġixxu lil-nies biex jiġu jagħtu daqqatit u jkunu jistgħu jagħmlu xi ħaġa ta' ġid l-annima għal-klip fuq ta' tistaħna nkunu nieħdu ssib. Nkunu nistgħu anke nieħdu l-klip jimxu, ġifieri jkollna bżonn dog walkers, ikollna bżonn volontira waqt l-events fuq l-stands biex jgħinuna narmaw u nżarmaw. Ġifieri dak li jkun jistamel volunteering fl-area li forsi l-iktar jinteressah. Ovvjament aħna dejjem lantana huwa li jkunu nistgħu niġġeneraw biżżejjed fondi biex ikunu nistgħu nieħdu ħsieb il-klieb ta' ATES li għandna fil-Homing Center. Ukoll permezz ta' charity shop nkunu nistgħu nippromotjaw waħda mill-campaigns tagħna li hija biex jisponserjaw wieħed mill-klieb ta' ATES adulti li għandna fil-home. Allura issu through charity shop nkunu nistgħu nolqtu il-punti importanti tal-SPCA. Don't stop me, I want me some more. Pause for a Cause, Charity Shop, SPCA mifruxin madwar Malta għandhom 3 ħwienet u jekk tixtiequ aktar informazzjoni tistgħu tagħmlu dan billi titlu fil-paġna tagħhom ta' Facebook. Jiena minn hawnhekk ma tfadalli xejn li fl-nagħlaq dan il-programm. Grazzi ħafna tal-li ġobkom issegwu għal darb'oħra int minn int. L-appuntament tiegħi għal magħkom għal bħallum ġimgħa fl-istess ħin. Ciao ciao.